Il-pandemija tal-COVID-19 uritna xi prioritajiet għandu jkollna f'ħajjitna u propju f'dan iż-żmien tant kruċjali hemm bżonn ta' solidarjetà qalb is-soċjetà Maltija. Dan kien il-messaġġ tal-President ta' Malta George Vella waqt il-konferenza li ġiet organizzata mill-Fakultà tal-Benesseri Soċjali li titratta l-effetti tal-COVID-19 f'pajjiżna. Waqt il-konferenza tkellmu diversi esperti fosthom Carmel Cefaj, lettur tal-psikoloġija fl-Università ta' Malta. Carmel Cefaj semma l-impatt tal-COVID-19 fuq tfal ta' età bejn il-11 u 16 sena fejn ħareġ b'mod ċar li l-iktar fattur li għandhom bżonn l-istudenti huwa l-faraġ u l-appoġġ tal-familji tagħhom. Tkellmet ukoll Jamie Bonnici, Research Support Officer, illi kummentat fuq l-istudju li sar rigward l-impatt tal-COVID-19 fuq studenti universitarji. F'dan l-istudju xjentifiku ħadu sem madwar 777 student. Hawn ħareġ li 40% tal-istudenti żiedu it-tipjib waqt il-COVID. Kien hemm ukoll 30% żieda fl-użu tal-alkoħol u madwar 47% żieda fl-użu ta' droga kannabis. Ir-riżultati li ħarġu minn dan l-istħarriġ xjentifiku juri li l-istudenti universitarji qegħdin ibatu minn kriżi emozjonali u depressjoni. Waqt il-konferenza ġie diskuss ukoll l-impatt negattiv tal-COVID-19 fuq il-familji Maltin. Ingrid Lanfranco, lettur fl-Università ta' Malta, stqarret li restrizzjonijiet brabta ma' tqala u twelid ma ntlaqtux tajjeb u diversi missirijiet esprimew ir-rabja tagħhom għaliex ma tħallewx iżuru lin-nisa u trabi tagħhom wara twelid. Marvin Formosa, professur tal-ġerontoloġija u d-dimensja fl-Università ta' Malta, tkellem fuq l-effetti li kien hemm fuq l-anzjani u saħaq li l-anzjani huma l-iktar nies li ntlaqtu mill-pandemija għaliex 9 minn 10 imwiet li kkawżat il-pandemija kienu vittmi ta' età il fuq minn 65 sena. Apparti dan minħabba li l-anzjani huma mitqiesa bħala l-iktar nies vulnerabbli fis-soċjetà, kellhom joqogħdu ġewwa għal diversi xhur sħaħ u dan wassal għal żieda ta' depressjoni u sens ta' iżolazzjoni.